tantx ħanidir. Imma bħalissa is-7:30 u ħaniżlu isfel għaliex jasra il-neighbor li għozdejna u finna li wasalna train station u għanġu għet nara għax kien suppost kellhom nimxu 20 minuta l-station għax dal-ħin ma jaddux buses. Tibbi fersa naqbdu sejti ta' faċilment imma ħaj salvalna ħajjitna nqara. So mort nar mill-bin nissalu biex ma nluħxem u saħnu dawn islin xanna il-bagalji ma najjanċ għaxħatu kmini. The journey begins vera twila biex morru Malta. Najja wis sakemm naslu u dal-klip sajkunu kollha bil-mobile x'għandi l-kamera pakjata u fil-basket u jekk naqraw naqla kollox. So yes, ikellimkom matul il-ġurnata. Hello, għadni għaskellimtkom minn binġut laqna d-dar. Ma din l-airport nixxina l-gate. Dejjem nivlogja f'post storbjuż fejn ma sax tismawni. Insomma, u għamilt fawl bi nsejt nagħti ċavetta lil-neighbor, l-orrajtu f'daka ta' ħares. Lil-neighbor, ġifieri l-pjanti nista' ngħidilhom ċaw għax mhux ħajamlu ġimgħa tejbla l-mażgur. Ruħaq taqajthom ftit żgħir għax minn għalija l-ħajja jiġi saqtaqihom li hu 4 tiem oħra imma m'hemmx tagħmel. Kull mumma pjanti, it's okay, it-tilt kam il-wahda the last 2 years, so just inkompli nżid mal-lista. We are here, hello! Dara, kull darba nisma kull kamera ta' melek. Hello il-vlog. Hello. Sorry, ma taġġibt kon flattering angle. X'ġejna nagħmlu? Stay tuned ta' taraw, imma l-ewwel ħaġa mmur nikol x'għandi ġuħ ta' ban għax darod ovvjament ħadd banana u sandwich ta' ġifieri slice u slice u bil-ħarż ukoll ġabun. Imma qegħdin San Ġiljan issa sewwa għax ħammorru Mercury il-Games Room. Issa ngħidilkom għaliex. U għamur niklu. Coffee. Wasalna. Fejn għal-card? Check your card credit li għan. Issa. Għara jekk ikolkom il-card li di għaw ċertu lob ikunu irħas, specialment promotion time man kan normal hours, għara. It's time, eja li ħanirbaħlek. Time għal basketball. Għaddikom għadin l-bakil. Lezda, sekk. Kem ġibt inti? 93. 93? Okay, I will beat that. Ejja. My turn. Irrid niprofa kemet 93? 93, okay. Ejja. Go! Kemm ġib? Issa daddy miss. Ejja ti ċans inti. Pac-Man. Jena tal Pac-Man. Ejja. Għare, għeddi bis-serjetà għadda kif tibda. Spiċċajt komplejt nivlogja bil-mobile jien. I'm sorry. Imma ma nġabx noqgħod nħarġ il-kamera. L-estim samom il-Games Room as you saw. Ħanerġa' niġi għada, ħanilab kontra Daniel, mhux ħanirbaħ ġifieri għax Daniel jirbaħni kollu. Illallu! Araw! U għada wkoll ġejjin bowling, so qabel bowling niġu għaw, ħanikkompeti ma' Daniel ħajaraw kollox aħna l-ewwel darba li rajni għaddi tal-basketball. Volja l-Games Room ġejt is-sena l-oħra ta' nżilt isfel imma kont għadek ma qabbottom xintaw. Għax by the way, għax semmejt il-Games Room sewa, ejjew għaw. U support jawna, għax dik is-sistema tal-cards missiri b'nija.
okay, the jack of all trades. So, qed nagħmlu ed, imma technically mhux ed, okay, mhux ħanitħallas tagħha, ma rabbini għal 25 sena, so qed nagħmlu pjaċir. U to be fair, ħdimt fuq biċċa veru żgħira jiena għax għamiltlu għal min jifhem ir-REST API insomma li taqbad mad-database. So, tkun qed tissapportjaw lili tiegħek teknikament. So ejjew, Mercury qiegħda isfel, the arcade jisma' xejn fuq il-kard. U meta tiġu kif qedtilkom qabel kif meta tiġu tħallsu bil-kard, speċjalment fost il-ġimgħa issa li hemm il-holiday, speċjalment minn għandu tfal, ikolkom discounted price fuq ċertu logħob. Fil-logħob wara during the day ikun hawn tipo happy hour fej you get more value for your buck. So kemm tixtru cards darba mbagħad il-bilanċ jibqa' fuq forever insomma. Sakemm tużawha. Oh god, qed nibda iktar ma nibda nifilmi aktar nirrealizza kemm għandi xari gravi. Imma hello, welcome back to my bedroom, my childhood bedroom. Murna ħasel għax ġejna hekk insomma ma' Isaac il-boyfriend uħti u għadna nitkellmu hekk. Ma issa irrid immur naħasel għax il-lejla ħammur għand nanna u rrid ingażżu ir-rigal il-ġnui tal-Lego għax apparentement il-ġimgħa kienet jistenna r-rigal ta' u ħażin għax ħaseb li ħajjieħdu ma ħadux. Biex kumbat ma toqgħod hemm kien. Miegħek. Mela wieħed żgħir. Fuq l-expire. Benna lactose-free, Benna lactose-free. Ħalib. Il-ħalib jew inkella Alpro Oat. Mhux il-ħalib. Għaxi ma nafx hemm iktew. Ux dik rit? Toġbok! U hemm l-station ara fej jistennew it-trejn ukoll. Issa ftaħa ta' jekk trid toqgħod tagħmilha. Hawnhekk tal-kafe. Mela tal-kafe hemmhekk. Happy Christmas! Kemm għandek biġama sabiħa? Nara ħares lejja wkoll. Ejja hekk flok, ejja ħdejja trid. Għala treks. Ġija trakka. Għala kemm għandek. Għala kemm għandek. Kbira din, id-dum tagħmilha. Salejt żgur. Għalilna. Ara kemaw. Kemawil. Għanna lejna. Kemaw. Station, train station, allura li. Ġaddej dili nara. Ek? Veru, bella. Bravo, anka nisqaw. Kem ġit sabiħa dilin. Urili. Ħanara. Għaxin kella jitħaltulu, għal, borza jrid jiftaħu. Għara, dawn l-esti, għan nitfaħu l-ekaw il-bur. Yes! Unbat la tkun l-esta bat inna ritrat. Mela, rrit nara ritrat. Mela, hello, għedha d-dar. U wasal il-ħin
Lejn izbarazza s-sodda, so bat lajt kollox mill-bagalja u tfajtu fis-sodda, kont ħanħalli ħalada, imma ngħidilkom il-verità nixtieq noqgħod neħlisa. Ħalli għada fil-ħodu ġust inqum u nibda bil-ġurnata, għadhom id-disa ta' ġifieri għadha għandi ċans naqra oħra. U r-reel li rrid nitfata kważi li tjajtu fuq l-ajruplan, però gen il-laptop ma tanix ħin wara 40 minuta miet għax il-battery mhix tajba. So jonqosni li ngħidit l-aħħar ftit, l-aħħar 30 sekonda li 30 sekonda jieħdu li xi 20 minuta minn tal-inqas ġifieri. Għax dar reels qed ngħidilkom vera time consuming. Imma ħanix li l-laptop issa ħanitfa' vlog u ħanisbarazza qasna nitfakomx time lapse jew le. I mean, it's not going to be fun għalikom, imma why not? Sa jekk nitgħu nużawh. Jekk le. U propju ħanilbes l-sweater għax għamim mux għasad bajt sa, imma nkun iktar cozy bl-sweater. U għana, da l-sweater li literalment nejx bieħ kont, specialment fi żmien il-Covid, so jina kont ħadsem fi Students Fest, meta kont student tal-Università. Is-sena ta' qabel il-Covid, 2019. U wis cozy dal-sweater, ġibtu zibele ġifiri, il-print, tant kem kont nilbsu, li bil-ħasil u hekk, dizastruġi. Insomma, għana feħnet faħkom, u għana ra vlog. Għanku bil-pijama ġifiri. Do not judge. Naħseb għu kaħjar. Għezwirt xirigali, għedina u għamirt faħum taħt il-sidġra. Ma jnex liġ n-għezwer kollox, għalix speċjal il-tejp, ma stajċ nsib. Il-tejp li ħor li kienet tużommi l-ewel, so ma għezwirx kollox, jonqosni xie affarijiet. Li rrit n-għezwer għada, imma ma jimportax, u għadar t-mur iġbor xirigali oħra, mux ħanajt minn feja xinkalla nikxef. Imma ħem, bat nurikom għax xiftit minnom nista nurijomkom għax ħantijom l-sħabi għada fil-axija, so bat nurikom xtrajt. Pero l-oħrajn ovvijament Christmas Eve, so u Christmas Day, so ma sax nurjonkom. Ħamur neħi il-make-up issa u rrit n-lest n-nediti għarril għax ma nafx għala kelli għabsi t-ingħezwir il-regali u bad għezwirtom, imma low-key regretting it, imma at the same time għadhom xalfejn kmieni. So mux ħata għad-dinja jekk narqodda xej tart illum. Ħanerfa l-affarijiet li għandi għaw għax għandi stash ta' wrapping paper u hekk il-ninġa moħħom matul is-snin u fejn nista' nipprova nuża minnhom, imma meta jkolli rigali kbar m'għandix ovvjament biċċiet li huma ikbar. Da tags qas naf kemm ilhom għandi li nużhom propju rrid tinġib l-stickers li xajt minn ħejma, imma ħalejthom l-Olanda nsej. Jisni għandi ring light qed inħossni. Mela ħanagħlaq il-vlog hawn għaliex ħammur fis-sodda u ħanlesti neditja reel u qed ħanagħlu qabel ma tiġi oħti u tiġi torqod għax ħarġet. U nixtieq ngħidilkom grazzi tal-li rajtu dal-video. I am so looking forward għal dat-tletim li ġejjin għax ħajkunu vlogs sbieħ u anka just in general ġranet biħalija llum ukoll veru kien ġurnata sabiħa, speċjalment meta din infetaħ ir-rigal, veru kien ilu miskin jistenna r-rigal u ġifieri ma mhuwiex tifel tostanzi miskin vera ħellu ma taf kif ikunu tfalek ikunu looking forward biex ittihom ir-rigali. U kont saqsejtu xi xahar ilu għat li xi trid għall-miliet jiena u konna fl-ħajd li Lego għax palissa festa tafna fuq Lego. U għalli Lego ta' train insomma u domna ħafna nfittxu waħda tajba u veru ħagost bija u veru għamilha malajr diġà fis-sens għamel l-ewwel biċċa ta' tram għax xajnilu tram mhux train kifet. U veru għaġġel u bellaħni għax kuġinuja għandu 5 snin u Lego kienet ta' għalminu 7 snin u ikbar imma ħna u din ma jindax nafu li jħobb ħafna Lego vera jagħmilhom malajr u qed ngħidilkom bellaħna mela kollha waħdu kemm hu bravu kemm hu ħelu. Toħi veru kuntenta li ħagost biha. Naf li fi żmien il-miliet hekk ovvjament tħoss daqsxejn tonfoq flus fir-rigali, imma mbagħad dak il-momenti fejn il-persuna tieħu gost b'dak li qed tagħtiha u li jkunu kuntenti hekk it makes it all worth. Ħammur narqod għandi flash tal-mobile mhix ewra nirrealizza. ċe ħammur neditja
għax għada ġurnata twila, għanna ħafna pjanata għada, rrit mur bowling, rrit niltqa ma' sħabi fil-għaxija, rrit mur namel xari, rrit nġbor regali fil-ħodu, so yes, a very busy day, u rrit neditja dan fil-ħodu għax id-deġdejt l-ħna qbat neditja fil-ħodu għax mandiċ ħin. Issa, nixtieq nistrieħ naqra, suppost hopefully ma jkunx vlog twil biex neditja. Ma nafx se naraw għax għandi laqra clips naħseb anka jino ngazur ir-regalu hekk. U it's okay. Narakom għada, welcome to the Malta vlogs ta' Vlogmas. Nuħe, grazzi ħafna tal-kommenti sbieħ batuli u kollum vera ġivejt kommenti, ġivejt messaġġi sbieħ jawgraw li tipo żmien tajjeb f'Malta u hekk u vera napprezzhom. Issa veru daqshekk, as I always say, tinsewx tagħmlu like, tagħmlu subscribe u narakom għada għal ġurnata li miss. Lejli tajjeb. Ciao ciao!